Dan il-programm qed jittella bil-għajnuna ta' CMYK Advertising, Silvio's Wedding and Events, 1118 Wines u Warn Scientific Limited. Int min int huwa produzzjoni mtella mill-istudenti tal-Baċelerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-Emcast. Nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela Int min int, is-suġġett tal-lum jirrigwarda din id-data partikolari, ix-xjenza fil-ħajja tagħna ta' kuljum, kif ukoll affarijiet oħra li tagħti max-xjenza. Meta tuża t-teknoloġija jew anke tmur fil-kampanja, dak kollu ta' madwarna tiġi involuta x-xjenza fih. Interessanti. Mela, issa ħammorru għal klip biex naraw kif nieħdu dija fuq kif nużaw ix-xjenza fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Bl-użu ta' xjenza, wieħed jista' jikseb aktar għarfien permezz ta' skoperti ġodda li xi darba kienu affarijiet li ma jitwemnux. Bil-ħolqien tal-mediċini, il-ħajja umana saret ħilsa minn ħafna mart u żiedet it-tul ta' ħajjitna. Ix-xjenza tagħmel il-ħajja aktar sikura għaliex il-mediċina li nħolqot bdiet tipproteġi u tfejjaq in-nies minn mart li jista' jwassal għall-mewt. Bl-għajnuna ta' xjenza inħolqu invenzjonijiet li jagħmlulna ħajjitna aktar faċli. Maż-żieda tal-għarfien dwar il-ħin u l-univers, ix-xjenza kompli tikollha rwol importanti fil-ħajja ta' kuljum. Fl-antik, il-ferroviji kienu jaħdmu bl-użu tal-faħam. Fl-1981 f'Pariġi saru l-ewwel linji tal-ferrovija b'veloċità qawwija li għadhom jintużaw sal-ġurnata tal-lum. L-Istati Uniti għadha f'punt ta' riċerka fuq ferroviji aktar moderni. Dan kollu huwa possibbli bl-applikazzjoni tax-xjenza. Dan huwa aktar fil-programm tal-lum Int min int. Ġejna mill-feature tiskanta fej wasal bniedem illum bir-riċerka u d-dedikazzjoni. Mela mej għandi lil Andrew Finch, żagħżugħ li gradwa fix-xjenza. Imma, Andrew, ix-xjenza tad-dinja tagħna inti ma rridx tkun taf biha. Allura mort x'imkien naqra oltre fl-ispazju. Qatt ma rajtek jien Andrew hemmhekk nkun ħafna. Iva. Sewwa jiena qiegħed infatti l-Università, qiegħed ma' l-Institute of Space Sciences and Astronomy, qed nagħmel PhD hemmhekk u kif qed inti sew nistudjaw l-affarijiet dak kollu li għandu x'jaqsam mal-ispazju. L-ispazju hemm fuq. Hemm fuq, kollox hemm fuq. Issa mela Andrew, għax jiena naf li inti ġuvni bravu ħafna intelligenti. Ejden ftit relazzjoni bejn ix-xjenza u l-astronomija. Sewwa. Bażikament l-astronomija hija tip ta' xjenza. Għandek tipi differenti ta' xjenza, għandek il-chemistry, għandek biology, physics, astronomija u astrophysics li qiegħed fiha jien huma parti mis-section ta' physics ngħidula. Bażikament titratta l-fiżika. Bażikament kull mu fiżiku l-affarijiet li naraw anke pereżempju l-astronomija li żjed li nieħdu ħsieb huma affarijiet li naraw fl-ispazju allura fuq ix-xemx, fuq il-gravità, fuq l-orbits ta' pjaneti madwar ix-xmux tagħhom, galassji u anke l-univers innifsu. Rajt, interessanti. Ġilli rajtun lili? Ejwa, naħseb għabduk darba bit-teleskop. Vera, kikun għamlu xi studio hekk tistednuni u nitkellmu naqafu Iva. Mela, issa morru għal-feature. Fej se insegwu esperimenti taf kif nistgħu nsiru aktar għażenin milli diġà aħna sfortunatament bl-użu ta' xjenza, ġifieri. Ħana naf flimkien.
Dak kollu li għandna madwarna huwa magħmul minn affarijiet żgħar imsejħa atomi. Kull atoma hija magħmula minn partiċelli iżgħar li huma protons, neutrons u electrons. Sempliċement ramla waħda għandha biljuni kbar ta' atomi. Flimkien mat-tim tal-produzzjoni se nurukom ftit esperimenti xjentifiċi b'affarijiet li wieħed isib id-dar. L-ewwel esperiment se jkollna bżonn fl-ixkun tal-lumminata u ammont ta' stross. Jekk wieħed juża fl-ixkun tal-lumminata itaqqab it-tapp u jaqgħad numru ta' stross b'tali mod li jidħlu fil-fliexkun, meta wieħed jafas il-fliexkun tal-lumminata ikun jista' jferra fit-tazzi mingħajr ma jwaqqa'. Ġieli niġu f'diffikultà biex niftħu xi prodott li jkun ippreservat fl-għanda. L-unika ħaġa li tkun trid tagħmel hija li tagħmel toqba fil-wara tal-kontenitur ħalli tħalli l-arja tidħol ġewwa. Dan u aktar se jkun parti mid-diskussjoni waqt il-programm Int Min Int. Lura mill-feature tagħna, issa nixtieq nibda mistoqsija kemm xejn diretta fuq is-suġġett. X'taħseb li wassal lil bniedem biex jasal sa fejn wasal illum fix-xjenza? Fidejk. Mela, bażikament ix-xjenza ilha ħafna tevolvi, kif qed tgħid inti evolvit ħafna. Fi żmien bikri, fi żmien antik, kollox kien isir bl-idejn u kollox kien limitat bli nistgħu nagħmlu aħna bil-ġisem tagħna, eċetera. Li rajna hu li iżjed m'għadda żmien indunajna li iżjed ma nużaw għodda differenti, naf martell, anka fil-farming, per eżempju, bdew jużaw metodi ġodda u moħriti ġodda primittivi biex jgħinuhom. Dejna nindunaw li iżjed ma nifhmu kif jaħdmu l-affarijiet, aktar nistgħu naġlu f'dak li nkunu qed nagħmlu, ċertu drabi aktar nistgħu nagħmluhom bi preċiżità. U dik li eventually bil-mod il-mod kompliet biex timbena x-xjenza, bdejna niskopru affarijiet ġodda u iżjed ma niskopru iżjed ninteressaw ruħna, iżjed ma ninteressaw ruħna iżjed niskopru u tibqa' sejjer hekk. U anka llum infatti, llum għandna riċerka fuq affarijiet vasti ħafna u affarijiet varji ħafna fejn qed naħdmu fuq il-limiti ta' dak li nafu. Għandna limiti ovvjament ma nafux kollox u dak li naħdmu fuq. U għalhekk hija r-riċerka biex nsiru nafu iżjed. Dejjem kurjużi. Eżatt, dejjem kurjużi. Bniedem tkun jaf iktar. Eżatt, eżatt. Kif dejjem tinsuru iktar komdi tibu l-affarijiet li dejjem joħorġu. Eżatt, eżatt. Għax qabel fl-antik kienu Eżatt, eżatt, differenti. Issa dejjem nippruvaw nsiru iktar komdi. Kemm jista' jkun anki ma nimxix. Dejjem jaraw x'ħajinventaw biex insomma, efhem. U inti qed tagħmel xi riċerka partikolari fuq xi ħaġa, fuq xi Iva, jien bħalissa qed nagħmel PhD mal-Università ta' Malta li qed nistudja fuqhom jien huma jgħidulhom gravitational waves. Bażikament bħal meta taqbad ġebla u titfaħħa ġo qadira ilma. U jkollok dawk ir-ripples, tarahom ħirġin minn nofs. Bażikament jien nistudja xi ħaġa simili, però flok ikollok dawn ir-ripples fuq l-ilma ikun fl-ispazju nnifsu, jiġifieri l-ispazju jiġi stretched u contracted u nnifsu. U dawn l-affarijiet jiġru meta ikollok events li jkun involut fihom gravità kbira. Alright, per eżempju, żewġ black holes li jduru ma' xulxin u jaħbtu ma' xulxin u jikkawżaw dawn ir-ripples. Alright, interessanti. Kif mill-ġebla l-ġol-baħar, fajt li għal-ġebla l-hemm fuq. Tajjeb, jipprovajt nifhem naqra ma naħseb aħjar tispjegali iktar fuq, iktar tard, għal-issa ħammorru. Interessanti, Andrew, toġobni. Issa ħammorru għal-waqfa qasira, narawkom minn ftit ieħor, Andrew taħrablix, għal-jew, okej?
Mela, lura mill-waqfa qasira tagħna, iddiskutejna għal min ingħaqad ma' nissa, iddiskutejna naqra fuq ix-xjenza kif tagħmilna aktar il-ħajja tagħna faċli u aktar għażenin milli ġa aħna. Issa, Andrew, għadek hawn inti ma tlaqtlix, ħammarru għal aktar punti importanti fej ħammarru għal feature fej il-membri tal-kru ta' dan il-grupp intaqa' ma' grupp żgħażagħ u ppruvaw esperimenti kemm xejn interessanti. Ejja naraw x'għamlu. Restant l-lifkom ftit? Għamilkom dawn iż-żewġ sfidi u naraw jirna xilkom x'tamluhom. Mela għandi dawn iż-żewġ riżorsi, għandi l-karta tal-10 euro u għandi din l-100. Din l-sfida jtidu iddaħlu l-karta tal-10 euro ġol l-100, imma tidu tużaw dawn ir-riżorsi biex ma staw tużaw xejn iktar. Kull ma tittamelu tirrambla karta tal-10 euro minn nofs. Ija da għal-ponta sewa, sa bħal meta jirfsek xi ħadd bit-takkuna u xi ħadd ħafi, aktar ma tkun għal-ponta takkun aktar ħadd weġġa. Bat l-100. L-ħar waħda, ma għandkom dawn ir-riżorsi, għandkom bużieqa, għandkom s-suffarini u għandkom it-tazza. Issa, tidu terfaw it-tazza b'dawn ir-riżorsi biex ma tużaw xejn iktar. Ixer is-suffarina. It-tfija ħalli d-duħan tagħha jisakjar il-bużieqa u fuq il-bużieqa ġo tazza. Bażikament biex ikollok nar trid tliet elementi, trid il-fuel, trid l-ossiġnu u trid isħana. Issa x'kien xelt is-suffarina kellek it-tliet għaluma. X'kien tfajta fit-tazza u qattejta bil-bużieqa qed taqtala l-ossiġnu. Issa x'kien qed taqtala l-ossiġnu, is-suffarina qed tipprova ssib minn fejn ħaġġib l-ossiġnu u qed toħloq vakum. Bl-istess vakum irnexxilkom tollu t-tazza. Lura mill-feature issa ħan diskutu ftit x'għadna kemm rajna hawnhekk. Il-pressa. Xi dajli fuq il-pressa. Mela. Hawnhekk għadna kif rajna l-esperiment tal-lummija. U rajna wkoll kif ħaġa li wiesa hija diffiċli biex tagħmel pressa biha, pereżempju fuq l-lummija. Għandek iżjed ċans li taffeċ il-lummija milli li taqqaba. U ħaġa rqiqa ħafna jirnexxiela tidħol fil-lummija u t-taqqaba. Bażikament din minħabba kif taħdem il-pressa, li għandek il-pressa inti anke jekk tagħmel l-istess forza fuq il-ħaġa, inqas memmerja iżjed għandek pressa. Infatti anke bil-mod kif naħdmuha għandek il-forza li qed tagħmel divided by the area. So iżgħar ma tkun l-area ikbar tkun il-pressa biex niftehmu. Mela jekk tagħmel l-istess saħħa imma għandek erja kbira ħatkun żgħira l-pressa. Jekk għandek l-istess ammont ta' saħħa u għandek erja żgħira bħalma kienet dik għax kienet ippuntata, ħajkollok ħafna iżjed pressa. Ħajkollok iktar bħal ikollok toothpick. Eżatt. Mhux taqbad xi ħaġa. Eżatt, tista' tagħmilha, ma jekk taqbad subajk mhux ħajrnexxi. Eżatt, ma jidħolx. Kemm ikollok ħafna ġoħ naħseb anke. Eżatt, taħjar taqbad. Issa, u ħanitkellmu naqa' fuq in-nar, tipo x'għandek bżonn biex toħloq fjamma. Mela, anke kif rajna fil-feature ukoll għandek bżonn numru ta' affarijiet, għandek bżonn il-ħaġa li ħadd inħaraq biex niftehmu li huwa l-fuel kif kien imsemmi. Sa fuel jista' jkun ħafna affarijiet, jista' jkun li għandna fil-karozza, pereżempju il-fuel tal-karozza jaqbad il-injam
l-wieħed mill-iżjed fuels li jenna nużaw minn dejjem. Bħalmara, xemat għandek il-ftila, dik ukoll hija tip ta' fuel, għandek bżonn ukoll l-ossiġnu. Għax inti x'inhu jiġri meta taqbad xi ħaġa, l-fuel meta tjaqbad x'qed jiġri. Dak il-materjal, dak il-fuel qed jirreaġixxi mal-ossiġnu. L-ossiġnu għandna minnu fl-arja, infatti meta nieħdu n-nifs lilu għandna bżonn, inkella jkollna problema. Jekk ma jkollix minnu, u essax għalhekk jaqbdu l-affarijiet. Għandek is-sħana, il-fuel u l-ossiġnu li flimkien is-sħana ġiel lill-fuel li jirreaġixxi reacts ma l-ossiġnu u ttieħu bħala fjamma. Infatti għandna fjammi differenti skont x'inhu jaqbad. Interessanti, U issa fuq il-vakum. Tipo, x'inhu vakum u kif jinħoloq il-vakum? Sewa, mela vakum bliżjed kliem sempliċi nista' ngħid huwa x-xejn. Mela, x-xejn xirrid ngħid biha x-xejn. Mela, bażikament aħna jekk nagħmlu hekk, alright, ma' xejn, ngħidu ma' xejn hawnhekk. Ma fil-verità mhux m'hemm xejn, hemm l-arja, hemm gases, hemm carbon dioxide, hemm l-ossiġnu, hemm nitrogen, hemm affarijiet, hemm gases, etc. Però vakum ifisser li qasek m'hemm assolutament xejn biex nifhem la gassijiet xejn. Jekk hu vakum vera ma jkun hemm assolutament xejn. Issa fil-feature hawnhekk rajna tip ta' xi ħaġa li ngħidula vakum. F'dak il-każ mhux ma kien hemm xejn, imma kien hemm nuqqas ta' xi ħaġa bdejna resqin lejn vakum li ħolqot pressa. Issa il-vakum hu minnu nnifsu li hija x-xejn huwa naqa' diffiċli biex iġġibu. Bażikament għandek bżonn tipi ta' pompi apposta li jiġbdu l-arja kollha, infatti ġieli użajt li jagħmlu hekk għandek infatti 2 steps normalment, ikollok pompa li tiġbed il-maġġoranza fil-bidu, mbagħad ikollok isek pompa iżjed fina li ħadd iġborlok dak li jkun għad tikka żejra li baqa'. Eżatt, dak il-ftit affarijiet li jkun għad baqa'. Ovvjament toqgħod attent għax il-post fejn ikun hemm il-vakum għandek pressa qawwija l ġewwa għax qed jipprova jidħol l-arja pereżempju. U jekk ikollha tikka żejra tikkrekkja ngħid faqqa ovvjament. Għax għarax pressa jkollok il-ġewwa, l-arja tipprova tidħol il-ġewwa. Post fejn insibu vakum b'mod naturali biex niftehmu huwa infatti wkoll l-ispazju. L-ispazju bejn il-pjaneti, bejn il-solar systems, bejn il-gassi huwa vakum maġġoranza. Hemm postijiet fejn m'hemmx gases, m'hemmx materjali, m'hemmx ġebel, huwa biss ix-xejn. Ara, ġifieri, meta tkun ma tkun tiċ-xejn, tmur fl-ispazju. Tista' tmur fl-ispazju. Biex tieħu x-xejn. Issa, ħammorru għal feature ieħor u x'kien niġu lura fl-istudio għandna daqsxejn ta' sorpriża żgħar jiena u Andrew. Kulħadd jieħu gost li jkollu ftit flus aktar fil-but. Bekk naraw eżempji ta' kif ix-xjenza tista' tkun sostitut ta' dawk il-prodotti u apparat li l-użu tagħhom jiswilek il-flus. Il-baking soda jintuża fit-tissier. Iżda jista' jintuża wkoll għat-tindif ta' madwar id-dar. Il-baking soda jirreaġixxi mal-ħall u jkun hemm reazzjoni kimika. Dan nistgħu nużawh f'darna biex innatfu il-forn minn ġewwa u anke biex tiftaħ id-drejn li jkun miżdud. Barra mit-tindif, il-baking soda jassorbi l-irwejjaħ. Il-baking soda jista' jitpoġġa f'kontenitur fil-friġġ biex jassorbi xi rwejjaħ li jista' jkun hemm. Mit-tindif ta' madwar id-dar għall-ikel. Meta tixtri xi ikel mingħand is-supermarket u taf li m'intix se tużah kollu mill-ewwel, hemm mod kif tista' tippreservah. L-ippakjar bil-vacuum jgħin biex iżomm l-ikel milli jiskadi malajr. Dan għaliex l-arja taffettwa l-ikel fil-kulur, fit-toma u fir-riħa. Billi tippreserva l-ikel mingħajr ossiġnu qed tevita tipi differenti ta' batterji milli jkollhom kuntatt mal-ikel. Ma kif tista' tagħmel dan mingħajr ma tonfoq flus fuq tamir li jiswilek ftit tal-flus? Imla sink bl-ilma u itfa' l-ikel f'borża tal-plastik li tiġi siġillata b'żipp. Billi tozz il-borża bl-ikel fis-sink, il-pressa tal-ilma tisforza l-arja biex toħroġ mill-borża.
Mela, l-ura mill-feature, Andrew. X'se nagħmlu eżatt illum issa tipo x'għandna qudiemna u kif ħanużawh? Eżatt. Mela, bażikament li għandna qudiemna huwa dry ice hawnhekk f'dan il-beaker. Dry ice huwa carbon dioxide friżat solidu. Carbon dioxide imur mill-ewwel mis-solidu għal gas xejn jisħon, alright, m'għandux liquid state li jintuża fih il-carbon dioxide huwa pereżempju it-tifi tan-nar u jintuża fit-tifi tan-nar għax joħnoq il-fjamma, ineħħi l-ossiġnu li għandha bżonn il-fjamma biex taqbad u l-arja tiġi replaced b'dan il-carbon dioxide u għalhekk tintefa' l-fjamma. Li ħanagħmlu Xjentifikament. eżatt, x'ħajjiġri hawnhekk. Għandna dal-ilma li huwa naqas ħun u allura ħajibdlilna dan id-dry ice, carbon dioxide solidu f'gas mill-ewwel. Kif qed tara hawnhekk beda ħireġ naqra sew. U ħanaraw kif infatti jista' jintuża biex jintafa' n-nar. Hemmhekk rajna kif kemm intefa' malajr tista' ejwa mill-ewwel. Taħċans ma nipprova jiena. Interessanti wkoll il-carbon dioxide huwa jitqal mill-maġġoranza tal-gases kollha tal-arja, allura jinżel l-isfel kif rajtu kif għamilnek jisu baqa' nieżel. Sewwa. Interessanti, Tajjeb, jiena ħassejtni fireman għal 10 sekondi. U issa, apparti minn hekk, għandna esperiment ieħor. Eżatt. Għandna esperiment ieħor, bażikament ħanuru kif għal xiex il-filament ta' bozza mill-antiki, ovvjament, mhux daw il-ġodda l-energy savers, le dawk jaħdmu naqgħa differenti. Bażikament, inti ġol bozza ma jkollokx arja normali, ma jkollokx l-ossiġnu għax inkella dak il-filament ħajinħaraq. Infatti ħanaraw kif ħajjiġri hekk li jkollok gas partikolari ieħor li ma jirreaġixxix mal-affarijiet sħan. Fil-bozza tikollok dak il-gas li ngħidulu argon. Ngħidulu argon huwa stabbli ħafna allura ma jirreaġixxix. Li ħanagħmlu aħna ħanużaw carbon dioxide minn flok li wkoll mhux ħajirreaġixxi bisħana u ħanaraw id-differenza ta' meta taħraq xi ħaġa fl-arja u meta tipprova tagħmilha fil-carbon dioxide. Mela, ħanibdew billi naqbdu dan, jekk jogħġbok żommu li naqra. Fidejja. Ma ħnispjegaw tikka żejra x'inhu dan bażikament huwa graphite, alright, huwa dak il-materjal li jkollna fin-nofs il-lapes. Ħanaddu kurrent minnu u ħajibda jixel. U minħabba li qiegħed fl-arja ħanaraw x'jiġri, alright? Alright, mela ħanarawna, hekk steady, sakemm Andrew qed jixel id-dawl. Alright, qabad taħraq din. Mela, dik qiegħda tisħon bħalissa, alright, saħnet kif qed taraw u qed tixel. Qisek għandek bozza. Il-problema hi li minħabba li qiegħda fl-ossiġnu, inqetet. Alright. Sewwa, issa ħanagħmlu l-istess ħaġa, però ħanagħmluha fil-carbon dioxide u ħanaraw x'inhi d-differenza. Għandna interessanti, oħra hawnhekk ħanibdlu il-graphite. Kollox fidej, Andrew? Għax naqra fraġli dan il-graphite, mela jinqasam. Isni dami. Sewwa, mela ħanerġgħu nżommuha, però darba ħandaħluha mhux fl-ilm ovvjament f'dan il-gas qabel ma nixeluha, nistgħu npoġġuha l-isfel. Le, daħħalha fih hekk. Ħanarawha dwar janka naqżiet. Iktar hekk. Tajjeb ħafna. L-importanti li mhux mal-ilma biex nuru lil gas li qed jaffettwa u ħanixeluha. Baċċa ħaġa jisu? Iva, kif qed taraw qed tixel. Inżommu għal-isfel, bażikament qed tixel minħabba isħana, alright? Però mhux ħatinqata' bħall-oħra, sewwa, għax l-oħra nqatat minħabba l-ossiġnu. Issa ovvjament iżjed ma jonqos il-carbon dioxide u iżjed ma jonqos, eventually hawnhekk ħanitilfuha u ħatinqata'. Però ġo bozza fejn il-gases ma jmorru mkien, ovvjament mhux ħatinqata'na. Ħatisħon alright minħabba l-kurrent li għaddej fiha, però mhix ħatinħaraq. Infatti hawnhekk diġà damet ħafna iżjed milli damet l-oħra u inqetet. U infatti jekk tinnotaw dak il-gas li konna qed naraw li jessaċċuha ilma kondensat, kważi telaq kien xejn inqatat, alright? Xejn kien eżatt, jiġifieri anke min qed jara seta' jara di ħafna aħjar x'in inqetet. Sewwa? Mhux bħal ewwel darba. Eżatt. Mill-ewwel.
Basikament daku, l-eksperiment urina kif tagħmel kif għal xiex taħdem bozza u anka ħabba ta' tifita nar il-carbon dioxide fiex jintuża. Sawa. Ġifieri forsi ma ssibux bozzozz fil-da, tistgħu. Nistgħu nagħmlu waħda. Rajs u iktar komplikata, da biċa xogħol, ħadd tixtri bozza. Ma insomma. Però rajna għal xiex taħdem bażikament. Ejja, vera, interessanti. Prosi Andrew x'binti. Grazzi ħafna tal-li. Nammirak kemm inti bniedem intelligenti u bravu. Issa mela, aħna wasanna fl-aħħar tal-programm u xek. Nixtieq ngħidlek thank you Andrew tal-li qiegħed hawn magħna llum, tal-li ġejt uqsamt l-esperjenza u għamiltni ħassejtni iktar intelligenti. Nixtieq ringrazzja ovvjament l-Lemcast ħas-soltu. Alright, għaddejna xtuħa sejrek bid-drajs. Jena, ħanħallikom, thank you Andrew, thank you kulħadd u narakom il-programm li miss. Grazzi lil CMYK Advertising għal manutenzjoni tas-set. Silvio's Wedding and Events għas-siġġijiet. 1118 Wines għal-rigali tal-mistednin. U Warn Scientific Limited għall-odda xjentifiċi.